Il-Gżejjer Maltin kienu l-protagonisti fil-programm Tosvaldo Bevi l-Akwa Sereno Variabile. Il-programm li ilu jisir għal dawn l-aħħar 36 sena fuq l-istazzjon Taljan Rai 2 jgħallem nit-telespettaturi dwar it-territorju Taljan. Mantana kollu f'edizzjonijiet speċjali jżur pajjiżi fil-viċin tal-Italja fejn is-sib tesplora rwirt naturali, storiku, kulturali u sportiv li joffru l-Gżejjer Maltin. Fil-ħin li jagħmlu Malta, il-kru Taljan żar numru ta' siti storiċi u kulturali bħalma huma t-tempji megalitiċi ta' Ħaġar Imu l-Imnajdra, kif ukoll il-Katedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Spikkaw ukoll ix-xeni spettakolari ta' tluħ ix-xemx mill-Port il-Kbir, filmati mill-isbaħ tal-Belt tal-Imdina u ma setax jonqos l-irdumijiet ta' ħadding li waqt inżul ix-xemx. Mawra ma' skola tal-Addasa lejn numru ta' bajjiet fil-mkien ma' dawra b'dajsa madwar il-gżira u ċija esponiti żbuħija naturali u l-aspett sportiv li joffri pajjiżna. Il-kru tat-television kellhom iċ-ċans li jduqu tjubija tal-kċina Maltija u mbejjed mill-aktar fini. L-Awtorità tat-Turiżmu ta' Malta kontinwament taħdem biex il-Gżejjer Maltin jingħataw prominenza fi programmi fuq stazzjonijiet barranin, dan biex ikompli attira aktar turisti lejn pajjiżna. Infatti bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 15.6 fil-mija ta' turisti taljani mqabla ma' l-istess perjodu tas-sena l-oħra. Fil-fatt, mal-95,000 turist taljan żaru gżiritna fl-ewwel 6 xhur tas-sena.